Huwa essenzjali li t-toroq f'pajjiżna jakkomodaw lil kulħadd inkluż liċ-ċiklisti sabiex ikomplu jippromovu trasport sostenibbli f'pajjiżna. Dan jista' jsir billi tingħata priorità lis-sigurtà kif ukoll il-konvenjenza għaċ-ċiklisti u għal dawk li jkunu jixtiequ jimxu minn post għal ieħor. Dan sostnitu l-Aqda Rota fl-istqarrija wara li ħejjiet analiżi dettaljata tat-tender tax-xogħlijiet għal proġett tal-Imsida Creek minn Infrastructure Malta. Fl-istqarrija Rota esprimiet tħassib dwar id-disinn tal-proġett kif ukoll l-implikazzjonijiet tiegħu għaċ-ċiklisti. Filwaqt li l-grupp irrikonoxxa l-isforzi mresqa minn Infrastructure Malta biex ittejjeb il-proġett sa mill-bidu tiegħu, Rota indikatu nuqqasijiet sostanzjali li jistgħu jxekklu l-ħolqien ta' ambjent sigur għal min jagħmel użu mir-rota. Tħassib ewlieni hu n-nuqqas ta' rotot diretti għaċ-ċikliżmu bejn Pjetà u Birkirkara li joħolqu ostakli għal dawk li jivvjaġġaw ta' kuljum. Minkejja triq wiesa qrib l-skate park, il-ħtiġijiet tal-ivvjaġġar tal-istudenti ġew injorati u potenzjalment aggravati minn flyover li ġiet proposta għal dan il-proġett. Dan hekk kif id-disinn tal-proġett huwa wieħed ikkumplikat ħafna għar-roti fejn f'ċertu sitwazzjonijiet iċ-ċiklisti saħansitra jispiċċaw isuqu kontra d-direzzjoni ta' traffiku. Fl-istqarrija ntqal ukoll li huwa ta' tħassib kbir li flyover se tnaqqas it-tniġġis tal-arja u l-istorbju fiċ-ċentru tal-lokalitajiet. Hawnhekk Rota saħqet li l-aktar mod effettiv sabiex jitnaqqas it-tniġġis huwa permezz ta' devjazzjoni għat-traffiku il-bogħod miċ-ċentri urbani u mhux jiġi introdott aktar traffiku permezz tal-flyovers. Minħabba li l-ispiża tal-proġett hija stmata 18 miljun euro, huwa imperattiv li jkun iddisinjat b'mod maħsub biex jilqa' għal kull min juża t-triq. L-organizzazzjoni hija favur li tingħata priorità lis-sigurezza taċ-ċiklisti billi ssostni li s-suċċess ta' netwerk tar-roti ta' 35 miljun euro jiddependi fuq l-indirizzar ta' djufijiet. Rota appellata għall-azzjoni fil-pront u kollaborazzjoni ma' entitajiet ta' promozzjoni ta' ċikliżmu biex jiġi żgurat li l-proġett ikun ta' benefiċċju kemm mar-residenti kif ukoll għall-viżitaturi.